F'Novembru li għadda tabib Filip Karabot li huwa konsulent fil-ġiu klinik nieda rapport li fih proposti fuq politika dwar is-saħħa sesswali. Iżda seba' xhur wara, ir-rapport għadu qed jikun ikkonsultat minn bosta entitajiet fosthom il-Kurja, l-Awtorità tax-Xandir, il-Ministeru tal-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta. Tweġiba parlamentari żvelat kif minn Ġunju tas-sena li għaddiet sallum kien hawn 112 il-mara li sarethom meta kienet għadha xebba. Minn dawn 17 il-mara huma taħt is-16 il-sena. Dawn il-figuri flimkien mal-inċidenza tal-mart sesswali juru li f'pajjiżna teżist il-ħtieġa għal aktar edukazzjoni sesswali. Waħda mill-problemi hija li ma nagħmuhomx jiena minn età żgħira li jużaw kontraċettivi hija ħaġa tajba li għandhom jagħmlu. Fil-iskejjel aħna anke fid-djar nimmar ħafna drabiet. Insemmu l-kontraċettivi bħall-aħħar ħaġa flok ngħidulhom li tkun ħaġa naturali. Min kelli xort mart bħal-felul fil-partijiet ġenitali li jittieħed min kell użu tal-kondom, esperti fil-qasam iħeġġu l-użu tal-kontraċettivi sabiex jitnaqqas il-mart sesswali. Imma ċifri juru kif 75% mit 19,000 pazjent li marru il-ġiju klinik fl-aħħar 11-il sena ma jużawx il-kondom. 25% biss tan-nisa bejn il-15 u l-25 sena jużaw xi forma ta' kontraċettivi. Fost in-nisa hemm ma jużax il-pill għax jemmel li jeħxin. Ma jgħidux fil-moħħhom il-perikoli ta' tqala, imma biss li jiħxinu bil-fil, turidu għażbira ta' talim. Hemm min jaħseb ukoll li jekk mara tuża l-pill tista' ma jkollix tfal meta mbagħad twaqqa' fil-pill. Iżda skont l-esperti, din hija biss invenzjoni.